Xjenza Malta f'kollaborazzjoni mal-EURISI, l-Assoċjazzjoni għall-Aġenziji Spazjali Ewropej, ospitat workshop internazzjonali ta' jumejn bit-tema Big Data Space Solutions for Society fl-Esplora. L-avveniment laqqa flimkien persuni mir-riċerka, il-politika u l-industrija minn Malta u madwar l-Ewropa biex jesploraw kif id-data mis-satelliti qed tinbidel fodda għal soluzzjonijiet sostenibbli għall-isfidi tas-soċjetà. Il-kap eżekuttiv ta' Xjenza Malta Silvio Xerri sostna li l-entità qed issaħħaħ l-impenn tagħha biex tindirizza l-sfidi ambjentali u soċjali permezz ta' soluzzjonijiet ibbażati fuq l-evidenza u l-innovazzjoni. Nafu fejn pereżempju fuq l-art għandna l-iktar sħana bħalissa ġej is-sajf, ngħidu ġejha mewġa ta' sħana. Fejn kif se nipprevjenu wkoll in-nirien, il-kosta tagħna kif qed jisħon il-klima. Hemm ħafna informazzjoni li mill-ispazju nistgħu nġibu aktar ma tavvanza t-teknoloġija, aktar se jkollna dawn l-għajnej li jidħlu fil-viċin u jaraw din l-informazzjoni kollha u bis-saħħa hekk nagħmlu deċiżjonijiet ukoll tajbin. Dan il-workshop kien intis li jara kif l-intelligenza artifiċjali u pjattaformi ta' data jikkonvertu f'data spazjali. Fid-diskors tiegħu is-Segretarju Parlamentari responsabbli Kita Zzopardi tenna li l-Gvern Malti u impenjat li appoġġja riċerka u l-innovazzjoni f'kull qasam, inkluż it-teknoloġija spazjali. Fost l-oħrajn qed naraw kif din id-data qiegħda tintuża f'diversi setturi li huma vitali għas-soċjetà. Fost l-oħrajn insemmi s-sigurtà, l-ambjent kif ukoll it-tibdil fil-klima. Imma mhux biss aħna qed naraw li dan is-settur tant importanti ġifieri tal-ispazju għandu jkun mutur ewlieni fejn tidħol l-ekonomija Maltija.